Mario Xuereb illum ras imbras ma' Dr. Andrei Agius Anastasi. Il-bniedem diħel fażi ġdida tal-evoluzzjoni tiegħu, mhux aktar magna biologika biss, ma' ftit-ftit grazzi għall-avvanzi fil-medicina, fil-biomekkanika, fl-inġinerija u xorta oħra uħud mill-bniedmin diġà qegħdin ixħeddu partijiet robotiċi. X'inhu dan kollu? Kieku kont qed nitkellem man-nagħnu tiegħi probabbilment jgħidli fiex wasalna dawn affarijiet ta' barra minn hawn, imma fil-verità il-bniedem mingħax ma rid kundizzjoni. Jew għandu disabilità qed jiġi mejjum partijiet li nistgħu nsejħulhom robotiċi. Ilha ssir dieleh fil-verità. Grazzi tal-istadina l-ewwel nett. It-teknoloġija parti ħaġa waħda mal-bniedem u fil-medicina mhux inqas, ġifieri f'dal-aħħar speċjalment 200 sena. Kien ħafna teknoloġiji illi saru parti waħda mal-pazjenti tagħna. Pacemakers, per eżempju, hearing aids, teknoloġiji forsi aħna naħsbuhom sempliċi, f'realtà huma avvanzati jekk tikkumpara x'kellna 200 sena ilu. Anke jekk tieħu il-pacemaker minnu nnifsu qed jagħmel evoluzzjoni, qabel kien jitwaħħal u għadu sa ċertu punt jitwaħħal taħt il-ġilda hemm ħafna postijiet differenti fejn se jitwaħħal imma issa direttament fil-qalb, intervenn direttament fil-qalb. Ekku, fir-realtà hemm tipi differenti ta' pacemakers ġifieri li l-batterija tkun taħt il-ġilda jew x'imkien fuq iċ-ċest imma l-wire tkun fil-qalb. Jekk nitkellmu fuq affarijiet iżjed avvanzati jeżistu qishom pacemakers li jista' jagħtu elettriku lill-moħħ u dawn ovvjament jittrattaw affarijiet differenti mill-qalb. Imma again nitkellmu fuq deep brain stimulation. Deep brain stimulation, eżatti. Jiġifieri din hija ħafna teknoloġija avvanzata ħafna li sa ftit ovvjament snin ilu ma kontx timmaġin li jista' jkun teżisti, imma issa hawn pazjenti li qed jimxu madwarna kompletament normali u għallaq. Ħan nimxu daqsxejn biċċa biċċa, ġifieri din ta' deep brain stimulation, inti pratikament jista' jkollok xi ħadd li kien taħ stroke jew kellha bniedem li kien kellu Logdin syndrome, le ġifieri inti għandek bniedem li litteralment ma jistax jikkomunika qabel kważi kienu jaħsbuh mejjed. X'inhu ma jagħmlu b'din it-teknoloġija ġdida? Ekku. Għal parti ta' Logdin syndrome hija kundizzjoni interessanti fil-fatt, hija problema persuna jkollha problema fil-moħħ partikolari fejn ma tistax titkellem, ma tistax tiċċaqlaq, imma jkunx se tkun qiegħda mġew u sa ftit snin ilu da ovvjament jaħsbuhom eżatt li mhux qegħdin hemmhekk ikunu f'kundizzjoni vegetativa nejdula. Illum permezz ta' teknoloġija bħal EEG, bħal electrodes li jpoġġuhom ġol moħħ. EEG semmejt. EEG, eżatti. Huma electrodes, EEG hija mhijiex invażiva, ġifieri huma electrodes, huma jishom biċċiet tondi li jitwaħlu mal-ġilda, mar-ras. Kappa fuq ir-ras. Permezz ta' kappa ħafna drabi. U jaqraw l-attività tal-moħħ u permezz li jaqraw l-attività tal-moħħ, ovvjament l-avvanti tat-teknoloġija qed jiżdiedu kull sena u nistgħu naqraw u ninterpretaw aktar u aktar messaġġi u pereżempju hawn min jista' jikkontrolla wheelchair bħalissa, pereżempju fit-2010 ektul ġi ippetintjat l-ewwel wheelchair li jmexxuh permezz ta' dawn il- Li interessanti wkoll, x'daw kienu nies li qabel ma jistgħu jikkomunikaw illum il-ġurnata permezz tad-dinja tal-messaging u l-WhatsApp u dal-affarijiet kollha, insomma dal-istil ta' metodi kif tikkomunika, jeżisti dan il-BCI chat. Spjega li daqsxejn x'inhu. Ekku, fir-realtà kif qed ngħidu t-teknoloġija qed tavvanza kull sena, ma bħalissa wasalna f'punt illi b'ċertu electrodes, ġifieru wires li jiġu stallati ġol moħħ ta' ċertu pazjenti, speċjalment dawn li għandhom logdin, innexxielhom permezz ta' l-ħsieb biss dawn il-persuni jistgħu jiktbu u jistgħu jużaw kompjuter biex jikkomunikaw ma' xulxin. Li ovvjament din tagħti spinta lej l-quality of life lej il-ħajja ta' dawn il-persuni. Li issa f'daqgħa waħda jistgħu jitkellmu b'mod iżjed flowing, mod iżjed naturali. Tajjeb, permezz tal-ħsieb biss. Qegħdin nitkellmu fuq nies li huma paralizzati ma jistgħux jiċċaqalqu u ma jistgħux jikkomunikaw, ma jistgħux jitkellmu. Però mbagħad għandek daw jeżisti l-exoskeleton, le ġifieri xi ħadd persuna b'diżabilità li ma tistax tiċċaqlaq, però litteralment tista' tilbes. Ekku, exoskeleton bażikament ġifieri ġej mill-kelma skaletru, ġifieri qed tilbes skaletru fuq barra. U dan jisu robot ngħidu hekk li tista' tilbsu fuq idejk fuq saqajk u jagħtik dik ispinta robotika, ġifieri tista' ċaqlaq idejk u ċaqlaq saqajk imma permezz ta' dan ir-robot. U għall-pazjenti li għandhom pereżempju poplesija, għall-pazjenti li huma paraplegiċi ma jistgħux iċaqlu saqajhom ħabel li kellhom problema fi-spina, daw jistgħu jimxu. Għalissa, speċjalment permezz għajna ta' terapisti, ma b'dan il-robot fej qabel żgur ma kienux jistgħu jimxu, issa jistgħu jimxu b'għajnuna ta' dan il-robot. U għandna wkoll metodi ġodda kif tista' tlibbes eat jew sieq bionika, robotika fuq persuna li tilfet ida jew siqa.
Again, ġveri sa mittenilu persona li tilfet għaja forsi kienu jituwa siqta l-injam. Il-lum għaw ħafna nies anka Malta stess li għandhom saqajn robotiċi permezz ta' elettronika u hydraulics li jistgħu jagħtu mixi tajjeb ħafna. Li jgħol qotni jien ġinti pratikament il-verità li kull bniedem huwa differenti, ġifieri jekk lilek tak stroke u li tani stroke jista' jkun tara mod differenti, però fl-istess ħin id-daqs ta' ġisimna huwa differenti. Allura jekk inti qed tipprovdi jinnaf jekk inti tipprovdi sieq lilek jew sieq lili, aħna peress li t-tul tagħna huwa differenti u l-piece ta' ġisimna huwa differenti. Isu irid ikollok kollox custom made. Ekku, definitely. Ġifieri id-dinja tal-bionics, tal-robotika tas-sajn tal-idejn hija xi ħaġa kbira ħafna u li tkun iddiżinjata għal persuna partikolari ħafna drabi li xi ħaġa interessanti ħafna li rajt reċenti wkoll CEO ta' Open Bionics barra minn Malta Samantha qalet Samantha Payne illi fl-ewwel darb fl-istorja dawn l-affarijiet jistgħu jagħtu ċertu element ta' coolness, ċertu element ta' xi ħaġa li attraenti għal nies li għandhom disabilità, għal nies li tilfu sqajn, forsi mit-tenilu n-nies kienu marginalizzati għax tilfu sqajhom illum tifel jista' jkun. Però l-verità hi li r-riċerka issa qed tgħidilna isma' mhux aktar sempliċement xi ħadd li għandu disabilità jista' jkollu din it-tip ta' teknoloġija, issa anke bniedem li huwa f'saħħtu għal kollox jista' jkollu din it-tip ta' teknoloġija biex jagħmel il-pass li jmiss il-fejn ħamorru. Ekku, fir-realtà eżatt minn hemmhekk inkomplu fuq il-pass li jmiss, il-pass li jmiss li illi n-augmentaw ġifieri nimpruvjaw il-ġisem tal-bniedem. Però fejn għandna bżonn nagħmlu għadin? Hija settur interessanti. Hija parti minn dan il-ħsieb ix-xewqa li kellu l-bniedem li jibqa' ħajja l dejjem. Ġifieri aħna fl-aħħar mill-aħħar nafu li bniedem imut għax ġismu jiddeteriora le, jibda jitlef il-funzjoni ta' ċertu organi biċċa għalhekk jixjieh il-bniedem bażikament. Ġifieri ħa naslu f'sitwazzjoni fejn inti jinnaf għandek 65 sena marlek xi organu partikolari deċidejt li tibdil. Eżatt. Hija filosofija interessanti ħafna jidhur għat-transhumanism, ġifieri hawn gruppi internazzjonali bħal Humanity Plus li il-punt tagħhom huwa li jippromovu id-diskussjoni u l-awareness b'mod etiku kif nistgħu nużaw din it-teknoloġija biex inkomplu intejbu l-umanità. Aħna t-teknoloġija bħal smartphone tejbet inna il-mod kif naħsbu, il-mod kif nikkomunikaw. Min jgħidlek li ma titna lura ġviri, għax ġabitna li nkollu always on. Imma fir-realtà l-użu tal-smartphones huwa aqqas biss ngħixu mingħajrhom bħalissa ħafna drabi u huma kważi kważi extension ta' ġisimna. Imma hija possibbli din li jinnaf imorru lek l-organi u tibdilhom jinnaf ma ridlek xi ħaġa fin-nervituri u inti flok spiċċajt pupletku għal ħajtek. Fil-fatt diġà qed isiru dawn l-affarijiet, ġifieri għalkemm din il-filosofija xi ħaġa jisa futuristika fir-realtà diġà qed isir, diġà hemm ħafna nies li għandhom bżonn organi u qed jiġu replaced b'organi semi-artifiċjali. Ma dan ifisser allura nistgħu ntawlu ħajjitna kważi kważi mod indefinit il-qudiem? Fil-fatt transhumanism jew din il-filosofija li ntejbu l-bniedem waħda minnhom hija fuq li ngħixu għal dejjem. Issa ngħixu għal dejjem mhix immortalità, ovvjament kulħadd jista' jkollu accident, kulħadd jista' jkollu marda li ma nafux bija bħalissa, imma nippruvaw naqsu daw l-effetti ta' xjuħija. U hemm ħafna riċerka bħalissa kemm fil-ġenetika, kemm fil-bioloġija ċellulari biex nippruvaw inneħħu din il-problema ta' xjuħija. Ma jiena hawnhekk nibda nidħol mbagħad fuq kwistjonijiet naħseb huma kwistjonijiet ta' etika u morali. Jiġri min jista' jħallas u jibdlu l partijiet minn ġismu biex jibqa' b'saħħtu għal tul ta' żmien okej, imma mbagħad għandek il-maġġoranza tan-nies illi di t-teknoloġija diffiċli jaslu għaliha. Allora dawk mhux se jgħixu għal dejjem. Fir-realtà id-divide dejjem ħadd tkun hemmhekk, ġifieri f'kollox hemm, imma jekk naraw it-teknoloġija kif sejra, l-avvanzi huma exponential ngħidu, ġifieri l-affarijiet li ġraw fl-aħħar 20 sena ma stennejniehomx li ħajġru. Fil-fluss l-istess, ġifieri smartphone ġi kreat forsi 25 sen ilu, ġi fuq is-suq fi 2007, illum anke nies li f'pajjiżi anqas żviluppati minna, nies li bilkemm għandhom affarijiet ġifieri ta' kuljum, xorta għandhom smartphone. U li għandha teknoloġija li hija kważi aħjar minn space shuttle li morna fil-qamar. Qed noħolqu kategorija ġdida ta' bnedmin, parti biologika, parti robot, android. Naħseb diġà wasalna hemmhekk, ġifieri l-importanti li konna diskussjonijiet, konna awareness biex din ovvjament tkun irregolarizzata, tkun b'intenzjoni tajbin kemm jista' jkun l-iżjed nies possibbli. Malta fejn qegħdin fir-riċerka f'dawn l-qosma? Malta għandna naħseb opportunità kbira biex inkomplu nagħmlu riċerka fuq dawn l-affarijiet, speċjalment l-interess fuq dawn l-affarijiet qed jiżdied, artificial intelligence, blockchain, nismgħu fuqhom kważi kuljum f'Malta. U naħseb ir-riċerka fl-università speċjalment
l-emmek sejrin. Ma edin grupp ta' xientisti ma' għafna inġiniera, għafna inġiniera f'Malta fil-biomedical engineering, speċjalment li qed jaħdmu ħafna fuq dawn l-affarijiet, kemm fuq dawn l-affarijiet futuristiċi li nistgħu ngħidu l-bniedem jsir aħjar mill-ju, imma kif ukoll biex ngħidu l-pazjenti. Ġifieri kif semmejt qabel tajjeb inti, il-pazjenti ħafna drabi għandhom bżonn soluzzjonijiet partikolari individwali għalihom u l-inġiniera li naħdmu magħhom aħna nistgħu niddiżinjaw affarijiet illi jistgħu jolqtu lilek u jistgħu jgħinu lilek bid-diżabilità tiegħek, mhux ġust xi ħaġa li tixtrajtha minn fuq is-suq bħal kif konna mdorin qabel aħna bil-mediċin. Fuq l-iskaffa. Dr. Andrei Agius Anastasi, grazzi ħafna tal-kont mija l-programm Ras Imbras. Ras Imbras mit-tnejn sa l-ġimgħa fis-seba' u nofsa fil-għaxija sibuna wkoll fuq TVMI u TVM.com.mt. Semmilkom.